came around. We are river running wild. How could I have been so blind? I just live a fast life, forget about the past life. Numb out to escape my fear. Is-Soċjalisti Ewropej fil-manifest elettorali tagħhom irridu li jimponu l-abort u kull vot għal kandidati tal-Partit Soċjalista Malti għall elezzjoni tal-Parlament Ewropew huwa vot eqreb biex l-abort jidħol f'pajjiżna. Fl-Ewropa se nkunu aħna tal-Partit Nazzjonalista li se niddefendu id-dritt tal-ħajja kontra min irid jimponi fuqna l-abort u kontra min irid taxxa komuni li teqret l-impjigi u l-investiment. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika fil-Melliħa bit-tema flimkien għal pajjiżna. Fl-okkażjoni ta' Jum l-Om, Adrian Delija ringrazzja lill-ommijiet kollha għal dak kollu li jagħmlu ma' wliedhom u qal li l-MP Soċjalisti li fl-aħħar sentejn ivvotaw 16-il darba favur l-abort iddikjaraw li jekk jiġu eletti se jivvotaw sabiex Frans Timmermans isir il-President il-ġdid tal-Kummissjoni Ewropea li qed iwiegħed li jdaħħal l-abort u li jrid ukoll taxxa komuni madwar l-Ewropa li tgerrex investiment minn Malta u tellifna eluf ta' impjiegi. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista għandu fiċ-ċentru tal-politika tiegħu lill-bniedem u l-ħajja bil-konċepiment sa tmiem naturali u vot għall-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet Ewropej huwa vot favur il-ħajja. Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiddefendi l-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf u l-protezzjoni tal-ħajja f'kull stadju. Imma fejn tidħol il-ħajja ma niċċaqalqu qatt ma nċedu qatt ma ninnegozjaw qatt u nagħtu garanzija li kull membru fil-Parlament Ewropew elett f'isem il-Partit Nazzjonalista jaħlef jagħti garanzija qudiemkom kollha quddiem pajjiżna illi jmur fl-Ewropa jikkonvinċi lil sħabna jikkonvinċi lill-ikbar grupp fil-Parlament Ewropew illi qatt ma jidħol l-abort f'pajjiżna. Għal-Partit Nazzjonalista il-ħajja tibda mill-konċepiment mhux bħal Partit Soċjalista li jħares it-tarbija fil-ġuf bħala 8 ċelluli. Dan meta fil-Parlament wera li mhux lest jipproteġi il-ħajja fil-ġuf u naqqas id-dritt tal-ħajja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għal il-Partit Popolari Ewropew tkellem kemm il-darba fuq id-dritt tal-ħajja fl-Ewropa. L-MPs tal-Partit Soċjalista naqsu milli jikkonvinċu lil sħabhom is-Soċjalisti Ewropej li ma jinbuttawx il qudiem l-abort. Adrian Delija qal li fl-elezzjonijiet li ġejjin il-poplu Malti jista' juri li mhux lest jilgħab mad-dritt tal-ħajja u l-MPs tal-Partit Nazzjonalista li se jiġu eletti fil-Parlament Ewropew se jkunu ambaxxaturi għad-dritt tal-ħajja. Nagħtu tweġiba lill-Gvern mhux biex inneħħuha issa imma biex inneżżawh mill-arroganza biex inneħħulu din l-attitudni illi jikkalpesta lin-nies illi attakka lil pajjiżna illi jagħmel ħsara lil pajjiżna fl-Ewropa. Taqtawx qalbkom, kunu konvinti, jiena konvint, kunu persważi, ipperswadu l-oħrajn. Flimkien nagħmlu l-ewwel pass, flimkien naslu, flimkien għal pajjiżna. Marja Franca Lanza għal Net News mill-Melliħa.